Kien hemm bżonn li dan it-twelid tas-sema isiru jafu bih in-nies. U hekk allura l-ewwel aħbar ta' dan it-twelid tmur qalb ir-rajja, nies madwar 2 kilometri bogħod minn Betlehem. Ir-raħal jismu Bet Sahur, id-dar fejn tagħmel is-sara. Għax il-rajja kienu jisru joqogħdu mqajmin dejjem fl-għerien tagħhom mal-merħliet tagħhom. Hawnhekk sewwa li ngħidu illi ir-rajja kienu meqjusin bħala nies maħmuġin, nies imnitsa ma jixirqilhomx jersqu lejn il-postijiet qaddisa bħalma hu it-tempju minħabba il-kuntatt li kien ikollhom mal-merħliet. Imma ara kif jaħdem Alla. L-ewwel aħbar ta' ferħ, l-ewwel aħbar kbira tat-twelid tal-Emanweli tmur propju għand dawn in-nies. Imwarbejn mir-rabbejn imma tant eżies għal Alla. Waslitlhom l-aħbar. L-anġlu jgħidilhom tibżawx. Ġejt inħabbrilkom ferħ kbir. Illum Luqa jħobb juża ħafna din il-kelma illum fil-belt ta' David tweldilkom Salvatur. U bħala prova l-anġlu il-dawn ir-rajja jagħtihom is-sinjal. Issibu tarbija infisqija u mqiegħda f'maxtura. Dawn ir-rajja fis-sempliċità kollha tagħhom emnu l-aħbar li qalilhom l-anġlu u meta sebaħ allura iddeċidew li minn Bet Sahur imorru Betlem. Luqa jiddrammatizza ħafna din ix-xena, difatti juża serje ta' verbi osra x'ġara fejn waslu, xraw u x'semgħu ir-rajja meta marru ħdejn it-tarbija u jgħidilna Luqa qiegħed fil-Vanġelu dan li qed ngħid jien, jgħid Luqa li l-rajja qalu immorru ħanaraw dak li jarfuna. Imbagħad ikompli marru jaġlu, sabu kif raw dak li ntqal lilhom. Baqgħu mistaġba b'dak li qaltilhom Marija u Ġuseppi. Imbagħad huma stess irrakkontaw dak li raw għax jgħid min semaħħom ir-rajja baqa' mistaġeb b'dak li raw u b'dak li semgħu. Ir-rajja kienu l-ewwel evanġelizzaturi tal-ġrajja tat-twelid tal-Emanweli. Ir-rajja marru jfittxu, ir-rajja laqgħu ir-rivelazzjoni, ir-rajja aduraw it-tarbija. Jalla aħna wkoll bħar-rajja ta' Bet Sahur f'dan il-miliet nkunu evanġelizzaturi tal-ferħ li jġib u li ġabet u li għadha ġġib it-tarbija ta' Betlem, dik it-tarbija li lesta li tidħol fil-qalb ta' kull min jiftaħlu beraħ il-qalb minn tiegħu. Dan huwa il-paċi li l-anġli kantaw lir-rajja ta' Bet Sahur, paċi fl-art, il-paċi li t-tarbija ta' Betlem biss taf tagħti, twassal u tnissel fil-qalb tagħna.